It-nejn George Farrugia xed bil-ġurament li fil-kampanji elettorali ta' s-sen 2008 u ta' donazzjoni ta' 2000 euro lill lostingat da' kizmin responsabli mizzejt. Hija kim kien kienem attivita tal-partit nazjonalista organizzata min ostingat u emmek donation ta' 1000 euro. L-erba tkellem u Gattu warat minxur s-siket fuq dan il-kas għal li ma kien jaff bxejn bid-donazzjoni ta' 2000 euro. it tnejn fil-Komitat tal-Kontijiet publiċi kienet l-ewel darba li smajt b'din id-donazzjoni, tenna l-ex-ministru mal-ġurnal Times of Malta. U il-Komitat tal-Kontijiet publiċi farruġa xieti li dakinhar dakinar tal-attivita staqsa l-helpers ta' Austin lil li min kellu jadd l flus u bil-ġurament xieti li seta' għaddijom l-ittifel tal-ex-ministru Gatt.

Iċċekjajt ma tal-familja u l-kol għaluli li ma kienu jafu bxejn, tenna Ostingat ma Times of Malta. Fl-istess jum il-ġurnal Malta Today ħa il-reazzjoni tal-kap tal-oppozizjoni li minnaħatijaw id-distakka ruħu mill-eks-ministru Ostingat. Kellima l-Sajmen Buzutil għal li id-donazzjonijiet inataw l-Ostingat u għallura irritikun Ostingat illi jwieġeb il-mistoqsijiet. Fist għarrija l-partit laburista għal li min dawn iż-żewġ dikjerazzjonijiet joħro ċar kem kullħat jgħati waħħal f'demp pliħor. Dan meta Simon buzuttilu ostingat ħadmu fl fil-kampanja elettorali tenna l-partit laburista. Il-partit laburista fakkar il-li kullħat tirit fa' r-responsabilita ta' emilu. Sadan it-tant dan l iskandlu d-domina ħafna mill-editoriali publikati fil-ġurnali tal-erba. Il-ġurnal Molta Today għalli li dan il-kaset fi il x xibka ta' interessi li tħallit tikber taħt l-amministrazzjoni preċedenti. Il-ġurnal Molta Independent għalli li aktar meħad dizmin aktar ti' umu fatti u mistoqsi jidġodda. U l-ġurnal l, l irrapporta il il-rapporta fuq il mafra presidenziali li Gvern preċedenti tal-il-ġorċ Farruġa.